Numru ta' persuni u organizzazzjonijiet ċerdu l-ferħ tal-miliet fost it-tfal li bħalissa qed jieħdu kura kontra l-kanċer. Dan sar permezz ta' rigali li ttieħdu fiċ-ċentru tal-onkoloġija bis-Sweet l-Isptar Mater Dei. Fost dawk li taw ir-rigali kien hemm il-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Anne-Marie Grek flimkien mal-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista illi qasmu rigal lil 20 tifel u tifla li qed jingħataw il-kura f'Serent Nimamo. Dawn ir-rigali nġabru waqt inizjattiva li ħal koordinatur ta' Misraħ il-Miliet Robert Kutajjar fejn flimkien maż-żgħażagħ tal-MZPN ħasbu f'dawk inqas ix-xurtjati minnha. F'kummenti lil dan l-istazzjon Anne-Marie Grek appellat biex kull min jista' jgħin sabiex iferraħ lil dawk inqas ix-xurtjati, speċjalment f'dan iż-żmien ta' festi. Dan hu l-miliet li tagħti. Jiena nappella lin-nies kollha u ngħidilhom biex ngħixu verament il-miliet ejjew nagħmlu ħilitna u nippruvaw ngħinu lil kull min għandu bżonn. Preżenti għal dan it-tqassim ta' rigali kien hemm l-amministrazzjoni ta' Puttino Cares. Breni Zerafa jistqar ma' Net News kemm dawn ir-rigali iferħu lil dawn il-pazjenti. Ir-rigali jagħmluhom differenza għax huma jkunu għaddejjin minn ħafna affarijiet diffiċli. U mbagħad it-tfal jibqgħu tfal, meta jaraw ir-rigali avolja jkunu qed ibatu jitnaqsulhom ftit mid-batija nispoljawhom ftit fi żmien il-miliet. U fisser kif anke f'dan iż-żmien ta' festi numru kbir ta' persuni jkollhom imorru barra minn Malta l-kura kontra l-kanċer u Puttino ikun qed jappoġġja lil dawn il-pazjenti. Bħalissa qed isifru 60 to 90 per month pazjenti. Il-proġett ta' Londra issa xtrajnieh il-binja, issa jekk Alla jrid f'Jannar nibdew l-stripping u qegħdin ħafna qrib forsi tiġina tajba li tuna permess għal solar ieħor għall-binja li xtrajna u jkun xi ħaġa bellezza l-poplu Malti Wawċi. Kristin Mamo għal Net News.